Dan il-podcast huwa mmirat li udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh foxke għandkom kollha. Tajjeb, proset. Aħna għadna kif ġejna friski mill-live show li fqajna ġejna friski minn award show li baħna l-alla. Emmek, warajk. Alright, ma s-sax tinkwadra ħalissa. Ijam baġibu. Imma ġejna friski. Issib fil-ħodu biex namlu episod ieħor mal-ħabib tana u ħabib ta' ħafna minn nies jew. Għadu, għax għalawlek il-ħara, għalma. Il-Chef Victor Ġalliħ! Insert intro spoon, u għaw. Yes. Tajja prosa. Drajta għora senos. Sponsors. Ħanibdaw bi-sponsors ma raj, please, chef. Ma ringrazzjaw il-Sotto Zero, l-lum il-Sotto Zero, they've outdone themselves. Għanna minn... Dana bil-biskwa faw. Penke, xedu la. Krep di, Krep, esat, krep. Krep bil-biskwa. Għandi xaġi xansaqsija fuq il-kreps, il-Victor, minna uftit juħor. A to Z Electronics li jissapportjana illa emails għaw diħlin PJ. Għax PJ xxieli il-tablet, telefoni, u għetnu zatijaw. Il-A to Z Electronics li juħusib il-tech għawek maħna u onlineintimates.com għal toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com u koll għal minn irriti kabbar xipjanta 18+. Fire and Fork, Black Box Pro u koll li jieħdu xsib l-audio u The Barber Room raħalġit li jgrumjawna mux il-lum ma meta jkonna ċanna nefet l-inna morru jgrumjawna. U nirringrazzjaw il-Victor li kiena good sport li accetta jġimana l-lum għawek, riċerka estensiva li le, mux ħajaxi karriera, ġifiri ħaxi karriera. Tiġaxi, master chef. Għawa, ħajaxi karriera. Spoon! Aw, zon wahda! Nuruħ l-award. L-award. Ġibu. Zunja fuq. Xieġmil, mara. Għara tinqala tiġbru ta' għaddisal. Zat, għax għalla ħares taħraq xie kalorija zejda. Għaddisalla. Għawnu għaraħa. Mamul, emmu sabiħu tontek. U nishtiqu kol minn qalbi. Nibbat dawk kolla li jagħmlu is-survey tal-Broadcasting Authority. Jieħduh f'sormu. Bażikament, għax il-puntu għali, aħna apparently biex ħadna l-best podcast f'għajnieh. Skont ajdut li we ran away with it. Issa kif jista' jkun aħna fis-survey Times of Malta għandhom podcast li laqqas għandhom podcast li morru aħjar minna. Jien by the way sirtna fuq waħda aħjar, Ma nafx jekk rajtu xi riżultati tal-IGM Awards. IGM x'inhu? Tal-ġurnaliżmu. Le. Għandhom best podcast. No winner. Tajba, sabiħa, ma nistax nifhimha, no winner. I'm not fucking kidding, tista' ssiba. Tajba. Terġa' poġġaħaw? Jerġa' poġġaħax għax għajjejna nfaħru xulxin aħna u l-Victoria ta' awkward silence ta' Ġesu Kristu taħares lejna. Jajtuni. Aw, hemm xajjat illum għamlu għaxara. Mela, ħanibdew bil-mistoqsijiet. Mistoqsija li qiegħda fuqhom kulħadd. Inti tħaddem indjani. Vera zejda. Le? Nħaddem iva. Tħaddem indjani x'inhu ma naħsibx li huma head chefs u. Head chefs menx. Razzista! Inti għandunajna mal-ewwel. Razzist, ugwaljanza nieqsa żgur. Indjani kapaċi wkoll. Le, ma fil-mija. Apparentament mhux biżżejjed biex ikunu head chefs fir-restorants tiegħek. Imma tagħmlu delivery fuq Bolt u hekk. Razzist! Ukoll liħor! Ma jridx ħadda, ma jridx jagħti flus dal-Indjani, razzist! Le, yes. Ħanibdew nażaġeraw. X'inhu l-platt favorit tiegħek, Vik? Ma biex insajru jew biex niekol? Biex tieklu. Nifhimni għandi ħafna, mhux wieħed. Bħalli ma top hu. Nħobb insajjer u niekol aġinu. Mhux Indien. Razzist!
Fucking burat. Jina għatfil il-laptop sadattat, ma nafx il-għallet jiġri, għax Sal-mobile, ejja. Eħe, zal-boba, il-ma bellaħni ma rajt iġġej, għadi, jessejta. Daka. Inti taqbel li d-dix għandu ikun imsemmi tika masala? Le, għalix. Taqbel jew ma taqbilx? Ma naqbilx. Ma taqbilx, għaliex? Għalix għandu jkun semmi tika masala. Le, jekk id-dix tal-Indian ikun imsemmi tika masala, taqbel ma l-isem? Ma tantx tagħmel differenza li personali, imma Iġej taqbel. It's fine, ġifiri. Razzis, għaliex mhux ħafna masala. Kollox. Daġej podcast. Kollox, podcast ġej, inti ma konċi jataw naħseb, ma ndonajċ konna għamilna. Kollox jek. Ejja. Ejja, għala ħalamna ċejt. Xinu l-aktar film favoriti jak ta' Hollywood? film? Ta' Hollywood. Ma nafx nara film sta. Le, fil-qas Bollywood ma tarax? Bollywood jara. Daqsek, bida. This was a rant over, rant. Le apparti ċajt, aħna nafu li meta tkun fil-restaurant business jinnaf minn actually is-separa minħabba l-ammont ta' xogħol u ħin li da. Taħdmu ħafna men. Ħafna. Issib ħin taħxi. Mela, make it a point, insib. You make it a point. Kemm il-darba mela. fil-ġimgħa vik. Tina idea. Kemm il-darba. Ħafna. Ħafna. Ja vera. Biex namlu għacċara, taħxi mal-mara, mal-partner, ma' whatever, mux taħxi il-vettu. Ma, le. Namlu għacċara, ta' Laħseb għadna bizzej biex nitfaw. What is an average ġifiri working weekend ekali? Kem? Sijat? Tipo. Għaxan nix insaq. 70 sija. 70 sija. 70 normali. Laqas shift id-daw tiegħu rings menna. 70 ġini manin dal-axħar il-prova ma namilomx. Ostja. Babala. U follow ma tkunx jgħat t-tixrop il-kamomilla t-nasumi jena ġiviet, men insija t-ħesilja. Fil-kastija. Tixrop il-kamomilla. Le, fil-kastija ħesilja. Ikun Bizi minn ħagġa tal-oħra. Ikun hemm head chefs minn just imuri jisu joqgħod. Oj, inti, ħaffef u ma jagħmel xejn. Bħalma tagħmel inti fuq master chef basically. Jista' jagħti il-każ li jkun hemm u dan kulħadd bl-istil tiegħu kif jimmanġak ġejjen, però l-hotels kbar jista' jagħti il-każ. Ikun hemm min jagħmel dawn l-affarijiet. Jkollok brigades kbar u eżempju hotels kbar li jkollhom mit-chef u eżempju. Mit-chef, min minnu? Liema lukanda Malta? Malta. Mit-chef. Ħafna u. Għanna fil-grupp, u il-grupp li naħdem jew jien għandna hotel ġifieri. Għadha tiftaħ milix. Mit-chef. 13 restaurant u tasal 1700 ġifieri. Tista' timmaġina. Ikollhom għal breakfast 1200 u. Kif? Għandu mit-chef u chef. Ġifieri fil-Kastija għajlex jien ranja ristoranti iżgħar. Eżatt. U hotel żgħira wkoll. Jiena biex nagħmel l-omlet nara l-alla waħdi. Ġifieri daw. Mit-chef ħafna. Qed insaqsu dil-mistoqsija fuq il-ħinijiet u hekk għax aħna n-nisa tagħna aħna maħniex chefs, imma aħna n-nisa tagħna bil-kemm narawhom din. Aħna dejjem hawn niklu take away. U iktar ma jgħaddi żmien iktar insiru roboduhom din in-nisa tagħna. Vera. Sirtu bodala. Għax minix naraw, għandna sir stranger mennu. Fil-live show. Tidħol inti minni, pulizija! Daħlu l-dar! Tant bad kun ta' Eżatt! Għadda tifilmaħaw kol ma nafx mill-ostju! Għas-ideja! Vera, spices li għajmu l-egvik. Ekki għajdu. Vera, is it tested, per eżempju... Ġew aphrodisiacs, ma let najdu aħna. Le, mem spices jgħidu per eżempju, l-axħar darba kombinazzjoni kont qed nitkellem ma' xaħat fuq għadi. Per eżempju ħafna ċili, naf, għajjemulek. Għajjemulek il-ċili? Il-ċili għajjemulek. Ekki għajdu. Le, ta' jemma għajjemulix il-ċili. Jena jħalqalib ta' batazol minn-ċili. Nek tkun gay forse. Imma aphrodisiacs u hekk oysters daw fiera, hekk tukoll oysters ġifieri. Ifimni għajdut, ma nafxu. Ekku mux scientific proven jew le. Inti taħseb illi għax l-oysters għandhom forma u texture ta' ox? l-libba. Xina Naħseb jimmaġina, ħajjien għol. Inti
Għandkom oysters oysters is a very renowned tipo dish. Palissa ma nġdix, pero ikonna. Ikollok oysters. Jina garantilek, jek niġi għandek un nikol oyster, mux li jorqod li bil-bizzax, nara l-kontu tbellaħ li l-alla. Jienek naħseb, jienek. Mux daqsek. U skont fejtiġi u kollu. Vera €4 l-oysters ikunu il-wahda. 24 euro. 24 euro! 24! Kem jiswew, apart innik? Kem ikunu? Average ta' 450 naħseb. 450 l-wahda, aħba, ma kiku mux billi bet nejdlek, men. Kien ħosni għetnuħu droga, men. 450 l-wahda. Lew. Zejda, Inti t-tar kem tiġi l-inna, ġiviri. Mux ekku. Bas konċo oyster kollu. Dealer il-marsa teħx kam il-bib l-ris. Fuq kem jiġi li l-kom ġeja section bikra biex razek. Ġilik xejt fil-ġina. Skonċix. Xejt pil-pajsħuna, ekko. Skonċix. Le, kellu għaffeħ xejt ħafnu, mġovja. Fottejt, as in you got something's wrong. Imma le, għat, per esempio, ma nafx issa, jew qabel il-mara, whatever, issa danna if it's too personal fidejk, imma aħna taf bħal. Le, fil-ċina. Kettajt fil-ċina xejt, le. Le, tipo jiena kont ndoq drums. Allura tipo biex nejt imma nidila Enrique drum set. Kunem xe wahda, allura kon noħodha sal-garaġ. Sal-garaġ din jara kem musabiħi, le. Titpoġġina għafuqu, ħadu riklistik ek, u ek, nafet. Inti għat biex t-flert ja, għat maħat xaħat tipo il-kċina, tgħidilha ejja ħanimlu lek il-borma, xaħġek, you never used it as a pick-up line. U ti pretendi laħjek il-verità. Le, fimni għalix. Stajjik, Le, ikolli nisa fil-qabel, u fil-mija, ovvjament t-istedinom għalli kellu ekkija, ħafna. Imma mux li naħxi lew. Uġili għamilt minn da u ek, kossiri toqt t-istedinom id-daru tamillom bħal tal-film, sin tamillom ikla u ek. Xans, jindi jemxu. Mela kolli xu wahdof, nħob noħroċ, ġifiri morning roll dinner. Ġifu xoqt l-impressjona id-dar, le. Di tajba, di tajba. Ma ovvjament nistidina, ovvjament kolli xu wahda kienu kolli xu wahda. Eżatt. Dinner restaurant dejjem, u kollok restaurant wahdek, ġifiri, jeżin. Meta kelli tija Iva. Meta kelli tijaj. Flex tal. Meta kelli tijaj jaħal. Flex ta' Kristu. Kiku kellek tamel, mela student il-xat u tittamel la plat sexy. What is a sexy meal? Sexy meal, jiddependi l-mara, ovvjament. Tittunra xej minn moħħa xie oġoba, ma daw ħafna drabi impressjona ħafna bil-lobster. Lobster. Credit card u ek xej. Credit card. Nejlek, jena l-braġolu tal-spooner joġobni. Spooner. Spoon. Xi braġola. Thank you. Tittuħu l-forma tijaw, għanna t-diskerti. Hemm restaurant nsemmu fuq sexy food u hekk hemm restaurants li jġibulek xiġifieri żejda. Il-braġolu tal-spooner. Di. Illi jġibulek mara rwiena bis-sushi fuqa. Dak jiġi soxxini. Jek t-tajdel. Dwejja. Dil-PJ. Mux ovvja l-PJ kitiba di. Anka di, men, di, wejja, di sejt. Għalwa ġibu laqra ruħa. Dana, jina kiku jġibu li wahda jena. Bis-sushi fuqa. Ma nasibx li ħanniħu iktar pjaċirni kollostja sushi jena, leżin waj. Ġimbilli ċiġi marer wina, u tqoti kollu sushi minn fuqa. Għax inti kollok ir-raħa taħut t-izdiet. Iktar ma din. It adds to the experience. Eżatti. Basking in the ambience. Ġil għattila blikel mal-mara hekk bil-panna u ċikkolata daw ma tamlu għamx intom il-xef sostja fondu hekk le ostja billi la zobbu hekk fil-fondu. Dejjem qed nitkellem għalija u forsi min jagħmilha. Jiena zobbi ġokannol indaħlu. U tmorri la, hey! Would you like some Italian? Le. Mela. Le, ma vera. Naqilbu naqra xaħna ek, serjeta, naqra. Jina di, sorry, tata istorja ta' tazzi tijaj
Kontetta storja ta' tazzi. Actually, naħseb etta ma' Denise di, kill-alla kemilu. Mela xej. Sa ngħidilek wara. Right. Nisin dejqu. Ġili ħdimt barra fik, Ija, ħafna man. fej fil-bitħa. Le, barra minn Malta. Fej kont ma' Gordon u ekku. Ija, kont Londra. Gordon on a first name basis. Gordon. Kont ma' Gordon, Londra, kont Switzerland, kont Norway. Kont naqa postijiet. X'għamilt barra ġifieri mbagħad? As in studying, working, what was your... Taħdem, Mur taħdem. More, ovvjament, work experience. Ma taħdem, ma daw kont naħdem, u batri kun hemm ngħidulhom aħna staġist, meta tmur ma titħallas u tmur għall-esperjenza. Tajba. Qed tifhem, Kemm tmur? Tagħmel 30 sija taħdem? Teppel off sormok u terdaw. Titgħallem. Dependi r-restaurant li tmur, mhux ħadmur kullum kien, ġifieri raw kienu restaurant mażolinu, ta' ċertu livell. Għala għaxix il-volontarjat ma tamlux fil-restaurant Maltin. Dak iż-żmien? Ottejn il-barranin u hekk. Le, mhux il-berin, l-esperjenza biex titgħallem. Dak iż-żmien ma tantx kienu fejn taħdem, meta kont żarjien, ġifieri bil-forsi tmur barra biex titgħallem. Di li qed inti li tipo tagħmilha għall-esperjenza u biex titgħallem, issom id-dramit ta' Malta. Ma jagħmlux flus ta' daw Shakespeare u għostilhom jaraw Romeo and Juliet. 60s l-istess play, jagħmlu għal-bazzu tiġi xtajduli. Aħna fir-riċerka tagħna sibna l-Ingilterra u xek mortu xek jew tessa. Mort Londra. X'tallim tissajra mill-pratt tradizzjonali tagħhom u hekk xejn? Le, Le? m'għandix. Ma tallimx issajra l-anjen baġi? Ja razzist. Għandu xi Tradizzjonali żejda. Dak għall-Ingilterra traditional tagħhom il-cottage pie, le? Fish and chips. Għandhom fish and chips taħsebhom. Fish and chips. Can you make fish and chips in a 5-star dining setting? Le. Yes. You do it, ja vesejta. Mela. Għax aħna fil-Laughing Awards ġabunna tazza ħadxi 6 minnhom taf kemm ħrajt taħt id-dar. Żgħar kienu ħadxi 6 bis-serjetà. Sitta fish and chips! Mux blimet. Mux sofra ħatahra taħtek. Nara taħti. Imma allura mill-cuisines tad-dinja kollha ostja. Mort flar cuisine tad-dinja inti tallem Ma fil l-Ingilterra. tajt lar. Illa, tixtieq. Traditionally. Ija, rajt, imma fimni. Naħseb, ma nintix informat tajjeb, Mux informat. Ingilterra l-lum, Londra l-lum. Għalija. U għawiħat minn l-iktar cities. Imma l-lum qabel li. Anka qabel. Meta mort istudja. X'inhu Mux għal? dependi restaurant tkun taħdem kont naħdem ġo one star u Michelin star restaurant, ġifieri mux restaurant għadda, jew mux English cuisine, kien French cuisine. Dependi fejn mur taħdem. L-Ingilterra huwa l-iktar city li ssib restauranti differenti, b'cuisines differenti u ta' ċertu livell. L-aqwa xeffiet fid-dinja jiftħu Londra. Agreed. Londra u Dubai, ovvjament, għax hemm ħafna nies, hemm nies li jimlewlhom ir-restaurants. Efhem, imma jiena darba ħadd carbonara ġo pub. Hija ma bħal kullum kienu hemm it-tajb u l-ħażin. Imma tkun taffejt muru. Imma il-ħażin tal-Ingilterra huwa ħażin. Ma Ħafna tista' tmur ħażin. nismani, tista' tmur l-Italja jekk ma tkunx taffejt mur tiekol u tikol ħażin. Dik hemmhekk vera. Ġifieri dependi, u bħal kollox fid-dinja ġifieri tittamel riċerka tiegħek u tkun taffej sejja, ma tistax mur f'dawn ir-restaurants ngħidilhom jien tat-turisti. Ma drabi tibilgħu ġifieri. Qed tifhem. Jiddependi. Inti minn meta tkun żgħir. I mean, naħseb in-namra l-xef bdietlek minn meta tkun żgħir, le? Li xi 15 ta'. 15, imma minn dejjem kont immira illi tiftaħ fine dining restaurant bil-portion żgħar li ma kontx teħdu fox kemm għandi. Mismani, għandkom idea kompletament ħażina, u xaħna nagħtu ħafna korsi ġifieri inti. Meta tkun tiġi tikol għandi fil-restauranti tiegħek. U tikol xi 10 korsi. Eżatt. Fl-aħħar xorta toħroġ isek. Toħroġ milli keħex minn widnik. Le, imma jiena ġieli mort daw il-fine dining experiences vera issa jiena nibla lalla, Victor, jiena nikol lalla. Imma mbagħad iġiblek platt. Il-platt ikun daqs Ġesu Kristu jkun fih daqs il-mejda 3 darbiet. Mbagħad ikun hemm farka żgħira, imma tieħu 10 minnhom vera tixbata point. Vera. 10 ma dawk l-10 kemm jiġu jiswew. Ejja, tħallilu xura tal-karozza. Imma tu pjaċir. Għas tu pjaċir. Imma di raġuni, ġifieri hemm xi raġuni għaliex kollox daqs. Għax jidher isbaħ, jidher isbaħ, hija arti.
Anka il-plat kbiru, xidar isbaħ jarti. Jena l-ek zobbi zaħira, xidar isbaħ. La jindem għal-muni, jaxxajdu z-zajs ħelu. Hello. Ġal-muni dejjem, zawċ affarijiet li mu mux ħelwi meta jkun zaħir. Il-paga u z-zopp. Imma zjaħlik mill-li le, inti għatrajt mara tilab ma Rottweiler, imma mara tilab ma kelb tal-but. Fine dining buffet jesisti, per eżempju. Ma tistax tajd. Ixel li jisija xan izvina u xabba sħana. Fine dining buffet huwa kunċett tajjeb. Ifimni, jista tagħmel buffet li jkun irfinu. Il-problema ta' buffet meta jagħmlu buffet u għax ovvjament jkun jikkejterjaw ħafna nies. Agreed. Volum. Is-sinti fil-volum biex tikkejterja dak il-livell, it-teknika tnajt ta' wara l-ikel, trid ħafna xeffietu. Meta mbagħad ovvjament financially ma tagħmel sensu. Ma skont il-prezz u jekk il-buffet jkun hija xi 300 euro. Tagħmel sensu ejja, come on, Ma mbagħad 300 euro mhux ħajkollok 200 jew 300 ruħ. Ġifieri. Jiġi gienat. Imma sa nippjanaw. Int vera pessimista, Viktor, se tgħidli li ħażin. Namluħ, nifsu wieħed aħna fine dining buffet. Ġimgħat FDB, ġibu l-bjan ħedxef. Fil-ment, uħan pattu jelu. What qualifies him as fine dining? Għax għalija għal-Max, per eżempju, għalla pizza mantil quiz, qualifies as fine fucking dining. Super fine. What qualifies? Per eżempju, ta' taradix, tejda fine dining. Għax zaħir bis, ġifiri. Ifimni. ħafna drabi ġo fine dining restaurants li nirranja jen hija l-esperjenza. Ġi mhux kif qed toħdu għantu ma tiġix għall-ikel biss. Tiġi hemm l-atmosfera, tiġi hemm s-servizz, l-ingredienti li nużaw, li daw kollox ikun fris tal-istaġun. U mbagħad ovvjament x'jagħmel bih ix-xef u hemm ovvjament ħafna teknika, ħafna ħsieb, il-bilanċ tal-menju, ġifieri bej kull korsa. U l-expertise ovvjament ta' ħafna nis differenti, ġifieri mhux ix-xef biss għandek is-sommelier li huwa l-wine waiter, ġifieri jimmeċċalek l-ikel, jispjegawlek l-ikel fid-dettalji, esperjenza ġifieri anke tista' tagħllem minnha. Ġifieri hija esperjenza li ma mhux. Jiena kon mor darba fine dining restaurant, u it's true, mhux ta' kuljum u ħadd pjaċir, mhux qed ngħidlek, ġifieri I understand the shit. Imma dal-ostja ġab li deserta. Għallu this dessert. Għalla biz il-dessert, l-isem tal-dish kien xi daqshekk paragraf. This lovely kellu it-te tradizzjonali mill-Indija, ċfirin assumejt li dana balla ħessilu. Ma kombinazzjoni. Imma he had to actually ġifiri dana b'xi mod għat imurem, għat jitċekja, that's all, it's all part of the experience, mi għafimi. ħafna riċerka daw kunu dishes ovvjament ħafna drabi oriġinali ta' xef u koll, mux ħad mux kollom fl-ebda restauranti ieħor. Ovvjament inspirazzjoni differenti u minn pajjiż jista' jkun differenti, jista' jkun minn childhood memories jew hekk, ġifieri ikun hemm ħafna. It's a question of tiġi arti jew ġifieri at the end of the day. Jarti. Imma issa jiena x'iżob ta' differenza ta' milli minn fejn ġab it-tea leaf. Differenza billek. Ma jien ma nifhimx bħal wine, I can't understand fine wine versus fil-kastijak ma tiġix inti. Fil-kas tiegħek ma tiġix f'daw tip ta' restaurant. Għajdili. Kif jaf ma tiġix da? Għajdili, għet wiskwit, għet id-dajani, Viktor, għajdili. Fil-kas tiegħek tiġix u? ħadd ma badalik. F'sormo. Bravo, naqra il-mod. Wasalna biex namlu l-intervista, inti għandek Michelin star, u xek. Inti jew il-restorant kollu Michelin star. Il-restorant. Għanna kellimna l-xaħat li da jafek sewe. We, Françoise! Jek ħatmur li sptar biex jwallu lek l-ura dak il-seba li għadek tajt, tista sema rasek li minada se jkollok taħħab ta' sikra l-kunjata biex tix. Sirna rum, Kulħadd jweġġa fuq il-posta xogħol biex juhu sik. Ejwa, Françoise, fej ħatitfaw subak? ħatitfaw ġo frizor? Titfax ġo frizor ta' jinaf. Għarmiħ barra, ittima ta' tess, għabdu bil-paletta u daħlu fuq xilli bommuk. Imma jek jiddaħlu ġo frizor, niggarantilek jien li niksor la kubtek it-nejn u nġibek tamel pipi minn pipe tal-katita. Nun. Xef Victor għat ma kien jiġi bil-libon. Għat.
Meta konti ġalu jixrob il-libon, ma kien jiġi bil-libon. Kien jitlaq bil-libon żgur. Imxafal sa ma dik id-daqna ta' xissul għandu maħna ma wixu, ha? Imma qatt ma ġi bil-libon. Semmu xajta, ha? Għax jien konti murlu bżob mobili bon iktar mittur FM San Valentino, ha? Minta met jistaqsu kif Chef Victor sa' raġel sotu sa' ma l-arda sek. Bixi, zit fil-pis, imma parti ek għandu zob daqs l-osjan. Zob għandu Chef Victor, ha? Jisu serdu fuq il-hormones ferru xjat jabes lemmu law. Boing, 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 boing. Fat minn MJ l-isem di cook sportiv. Naturalment tal-lem minant laqwa u lajar. Ġifiri tal-lem bil-bews. Kulħat jaff id-dinja ta' restaurants ma tistaqat tisir xif ta' klassi jekk qatt ma ġejt arrepjatu fil-fatti kunti kulina stess li nistupra li Chef Victor. Ma wi li Chef Victor kont nistupra breakfast, lunch u dinner. Per eżempju, u kun ikkunet jammel sopa tal-kuxli u jien kunti muren kiss mi wara u papem infaqal u zob flagellat fit-tobba tal-pupu. Naturalment la kondom. Għadda kizmin kiena ta' moda il-HIV, l-storja differenti. Tal-voga l-felul. Da kien xef xej kolli għalbek. Ma mettilnix kollox. Għax aħna nafu li f-restaurants u kif rajna fuq MasterChef, tkun hemm id-disciplina, tkun hemm is-swat. Eżatt. U dan sawtek b'mod vulgari. Naqa intimu mill-li nista nitib nifhem. Tista' titlifa Xiex. Mela, tajba jadajja, faqqa ħielu. Tista' titlifa l-istilla? Ija, żgur. Tista' ġej mhux qed għaddejja, mhux Le. Daka jiġu. You have to retain it every year. Every year jagħmlu. Mela. Fiex wasalt issa waslu biex jagħmlu renewal? Fi frari konna l-awards. Tajjeb. L-awards? Bħalna mela aħna. Bħalkom. Ma mux bħal. Għax aħna biex int ħadd awards, u il-baħt awards. Il-baħ xiftit. Jina li nkun nix nejda ċar li minister u dim mistednin minn ħar awards bizġej. Ħanibdaw, next year ħanibdaw bija. Fil-thank you. Dak is-sirġu għad kisru spuna. Thank you, Chef Victor, tal-li għandek l-award u għek bħalna. Bella, dakka hemm xi tip ta' reviewer li jiġi għaret nara jekk hux inspectors. standard u hekk. It will be in kiss, tipo, Yeah, l-inspector. yeah. You will not know. Ma nafux. Ġifiri, memx tip ta' kriterja li timxi maħħa. Ġifiri tagħmel il-restaurant tijak, il-kunċett tijak, il-kwizin tijak. Astja. Daw jiġu bħal nis normali, jibbukjaw, normali. Mister? Jiklu, jihdu l-esperienza, jħalsu, jidilqu ma tkunx taf. Ġal ma jġifu xej, la reports jew hekk ma jġifu xej. Xi korruzzjoni li tkun taf inside info ħadd ma jgħidlek. Ma dem must work for a body, they work for like Michelin hours. Yeah, they work Michelin, for Michelin, żgur. Astja. Jmorru iktar minn 60 pajjiż illum. U hija l-iktar guide prestiġjuża fid-dinja. Internazzjonalment, ġifieri jekk ikollok one star Malta, one star Pariġi huma l-istess tal-istess livell. Senti skont l-esperjenza tiegħek ħan immaġinaw li hemm ir-reviewer hemmhekk u nafu li hemm ir-reviewer. Inspector kjera. Inspector. Eżatt hemm dal-inspector ġifieri u qed jarana nagħmlu. Aħna bażikament ħanamlu logħba. Di sa logħba żgħira. Il-logħba qiegħda l-punt huwa li tal inti qed li tista' titlef il-Michelin star, aħna ħanatuk ċertu scenarios fej niġu aħna ir-restorant tiegħek u namlu ċertu affarijiet li jista' jkawża li inti titlef l-istar. L-istilla. Ejdenna daw jekk jaħdmux, jekk itelfu ilek sewa, mela niġu aħna u nieklu bidejna. Le. Ma titlifix dik. Assolutament le. Tajb. You won't get deducted any points, ġifieri. Jima għandi kontrol fuq il-klient. Fuq il-klient forsi u ma titfawx il-barrek tal xat jikol bidejh tħallih inti jikol. Le, ovvjament, najdulu. Spaghetti ek, per eżempju, kun jgħafidej. Najdulu, ovvjament, dak mux it-tip ta' restaurant li jikol dawla fed. Eżatt. ħanajdulu zgu. Next one. Ma Nitlu. nistaqsam mal-inspector. Eżatt, ma jkunx ġeb. Issa, sedawna, għadalek għat nsaqsu daw scenarios biex naraw għallim nista level nistaw niġu aħna biex ma naqxu lekx business. Mela aħna ħan nitlu fil-restaurant sowa, u l-ħagġa li nagħmlu ninżaw iż-żarbun. Unħalluh mal-bib. Mal-bib. U nidħlu ħafin. Inti ma naffettwawx laqas. Tajjeb. Komdi. Imma jekk naħraw lek ħarja fis-sink u nħallu hemmhekk.
F'dak il-każ. Naħseb ikollok il-problemi. Ifimni, konna l-problema sa ċertu punt, għax aħna għanna cleaners, ovvjament, li ma kull every 15 minutes jinat toilet. Stija mela 15 minutes, ostja, le. Ma jdu nipjanawa, jdu nipjanawa. Jdu nipjanawa, za kif naraw merġi. Għalli laqs id 15 minutes. Jow nikidnapjawa bil-cleaners, għalli ma jisir xej. Tajba, alright, tajba. Jek nilabu loba bejnietna jisima min iġiba l-ewwel. Fuq il-mejda. Ifimni, li Dik inta l-fuqilek? Mux laqqa xej. Vera, jisaj xi ħadd qed iġġelek fir-restaurant tiegħek u ma jaffettwa xejn. Zgulli li. Heavy, ostja tajba. Ma nafx jiena naħseb ħanipruvaw, ħankomplu naraw daqsxejn dawn sitta. Mela, nibdew ring ta' betting illegali fuq il-basketball tan-nisa u meta jiġihom il-period. Ma l-inspektor mux għaffetwa, ġiviri. Inkod naqasmu ċittijiet f'dej in-nies. Illegal betting għandek. Possibli mu ħajdlek xejn l-inspektor. Wi, savaw, jgħati jikol. Wi, 24 million, jikol. Very good, Chef Victor, very good. Possibli, jasna vera? La, dalla. Astja, jibsa minn L-inspektor, ovvjament, ħajġaġġana fuq l-esperienza tiegħu. Mux l-esperienza għandi. Imma kullu fuq il-mejda ħdej, Mux naħxidu l-esperienza jiena. Jow f'dal-kas, per eżempju, li jmiss inġeldu s-srida fuq l-wejjet, għal-ibda raġuni, li fal-bazz. Ġassa xinħobbu narawhom jitqatlu bejnietom. F'dal-kas il-betting jitwaqqaf. Le, ġas tal-bazz da. Inġeldu ġiġ t-srida feroċjati, inġeldu għan fuq l-wejjet. Tiġiġ tajdli, ħatitlef ħatitlef dik l-istilla. U għajja. Jow jek nixtru l-voti tan nazjonalisti biex jieġaw jitilaw il-label zgura. Fil-restoranti għaka. Taħħa PJ, teġax iż-żid. Il-loba kienet jisa fuq klienti zibber as-saċ. Ġili kellek għad fine dining set tipo klienti demel fej kellek bżon tejdlom isma, inti dar tlaqla barra ġmin. F'kalma waħda jkunu zibbel u bżiq iktar minnek. Daqxej diffiċli. Mela, tinċorta. Tinsertom. Mela, mux. What would they be doing? What for you is unacceptable? Darba kelli restaurant tijaj u ġiviru naqra. Inti għapatajt kelli restaurant tijaj. Inti da mux tijak ġiviru. Le. Le? Nirranjom. U kelli zoċ nisa Ingliżi. Nisa, fuq l-intervist dana, istidinna persona għazina. Da ma jistax jitina sponsora. Għalih, komplu għanisma daw Sorry. Daw daħlu fis-sakra, ġifiri me kienu diġa fis-sakra qabel ma ġew fil-restaurant. U rridu jagħmlu sin. Sex scene? Mux seksin u t-nejn kienu vera korroħ u xjuħ. U insomma, korsa u roħra jgħidu xaħġa, saf kif. U fil-main course kellhom papra u batu għalura. U għalija kħet insajra perfetta. U insomma, u baqaw jikkomplenjaw daw. U jgħajtu fil-restaurant. Uħriġtina. U bazikament għattilom tistaw titilqu. Għattilom jimx għankompli servikom ikel. Anka ġifiri marriċ flus, marriċ ċej, għabdu tilqu l-barra, xofjament kien nis oħra, kħed id-dejqu nis l-oħra. Eżatto. U basikament marridux fil-bidu, ma kellhom jitilqu, xim waqft inservi li kienet, tifhem. Ġifiri ikun hemm affarijiet, ma da stajt namela x'kien ir-restorant tiegħi, ma nistax taqbad u tkeċċinni, sax mhux tiegħi, il-restorant dik ġomoħok, però ovvjament min jaqbes il-lajn mandi lebda problema li najdilhom biex jitilqu l-barra wkoll. Sota, għamelu, 100%, ġeċi bravura. Xejti l-ju. Tox konsirej l-ex gur id-djani kienu daw. Id-djani kienu. Koroġju. L-leba, razzizmu kbir. Spow, għataħilu di. L-ewwel darba. Tiemu sajniex għad. 33 episodju. L-ewwel darba li jettek jena biex izneħi bitxa. Do they tip well man fine dining Vic, tipo, għax inti ġejt ton fuq 300 euro.
Jina ma jtinix qalbi, laqas nħalli l fucking 1 cent. Yes. Anka sufu fraktal ġildan iġborom un-ħodom. Nis li jġiklu f'dat tip ta' restaurant, jikun jafu fejġejn, ġivir kunum dorin u koll jiklu f'dat tip ta' restaurant. Jaslu ma taħt ma jġalom bil-forsu. 100%. Jisku li jittipjaw, mela. Di xini ta' tips in ġenerali fil-food industry? Vera, jina tal-melita ma ntiqx iż-żejja ta' xtani l-internet. Mux hija kultura, ma kultura. Ma kultura, ħanaqbad kultura, jen tal-inqum fil-ħodu u mur fuq il-radio għajjem in-nies u noqotna bil-komedja. Tipjaw li sob. Ibdija. Tista' bdija, għara taħdimx. Kultura. Mux minn dejjem fil-restaurants jittipjaw. Mux restaurants bis anka, eżempju, taxi drivers tittipjaw. Drabi. Eżat. Issa, ovvjament, tittipja jek trid. Tittipja jek trid. Mux bil-fors. Ma restaurant kważi you're frowned upon jek ma tittipjax. Le, u anka f'ċertu barra minn Malta specialment, tkun included fil-prezz. Eżat. Għandek 12% jew 15%. Dik zejda li tinkludija fil-prezz. Di isu jedu. Imma għandek id-dritt li tajlu sma ma rriċ nħallasom daw. Mux bil-fors laqqas. Agreed. Ma nafx hekk titaqtaħħa di. Arġentina u t-għedin fl-istess ilma. L-iskola tal-Knisja. Tipo l-Amerika, il-tipping, it is embedded in the culture tal-imot li apparentament il-servers ma jihdu fucking xej flus bil-ċiċri jitħalsu. Paga minima un bati ovvjament daw jitħalsu mit-tips. Eżattu, imma naqada z-zibel. Le, mux. Malta miex id-nek. Le, assolutament li. We touched on it a little bit earlier, inti, u għetlek tina naqaċan setlek għaxdiru dun għajmu għadil n-sujġet. Da vera li kollu xetjola li ma konx teħdu foxka mandek, jow ikkella. Mela jira tal-ju. Jow għaxbitek Porsche Macan il-ġdida. Come on, għax naf li. Jena naf restaurant tajjeb. Genuine mid-level restaurant u fucking u vera tajjeb kien. Imu kellu starter ta' Kristu, very good starter. 8 euro kien ipprezzat. Imbagħad in the click of a night, millu malada, ħan inossi da tara xi 16. Which talla, merġajt ħattu dal-starter u vera diżappuntat għax it's a really fucking good dish. Imma ma nħossni qed jisraqni dana mill-lejl għan-nar, mill-lejt tal-ħili 16. Aħna Patreon ma tellajniex f'sena. Diki Xfjara 8 euro pajtu tħalsu, laqas sammejni jom Intom iż-zibel hemm wara tiġibhom. Laqas il-kola ma ċarġajnilkom lilkom xejn. Eżatt, għadha dejja l-gwerra tal-Ukrajina. Għadna mbatu bil-Covid. Palestina. Ma smajtix. Palestina. Polio, Brexit, ostja, chicken pox. La kollox. Imma vera, Malta jenna ra vera edin. Perez, mela, tija di pjaċiri jena. Alla McDonald's mollix il-prezz. L-istessa. Le da ma jolilomx da. Ma stax tħallat, kif tista' tħallat? Xamel? Olla cheeseburger, fox kemal. Imma kemm olli? 1 euro. 1 euro, imma għala ċitsalu għat high percentage, anki pastizzi kem kienu jisu 25 tal-la 150, that's a 100% increase ta' xalon. Fimni ma stax tħallat l-ewwel net titħares lej tip ta' restaurant xi jkunu ma jkunx. Ovvjament ir-raw material ġifieri across the board, m'hemm xejn irħas jew mhux iktar għoli. Għandek il-labor għala ħafna u kollu, il-labor cost. Labor kemm għandhom il-labor. Zejda. Ġifieri at the end of the day, dan huwa. Huwa negozju, ġifieri titaqra l-flus minnu. Nissiguralkom jien fit-tip ta' restaurant tiegħi ma dix naqra l-flus konna naqalaw way back 5 snin ilu, 6 snin ilu. Il-profits naqsu, il-profit margins. Ija, vera, ma per eżempju dil-ħaġa li plat pasta. Hemm postijiet li plat pasta billi wadablek naqa porcini, Umbat jgħidlek bit-chicken u chicken ikun li frizzat tal-maple, għax taf li moda kien l-estim qatta. Mux tal-maple, tal-xismu, tal-whatever insomma. Kun borza kbira. Eżat, blu, daqs l-ostja. Umbat jiġi jċarġjani xie 18 euro għal-plat pasta. Għabxiex li bajamluħ il-pasta bid-muħ tal-anġlija.
daw. dak ħażin, Sta' no. jkun oli. Dak ħażin. And the problem is that we're still paying for it, Mendi, għax edin japprofittaw l-alla nis, ġiġ tajdi ta' Victor, sa' minnet jara l-alla. Għaw min, ewejja. Għaw fair prices u Sibni kollu, għamina 100% ma dak ħażin li għattajt inti. Umbata ħadmu lek bit-cheap labor terġa' ġifieri, aħseb wara kowet nħadmu l-Maltin bil-paga kif suppost. Jkollim Maltin beħ id-dar biex Maltin mawx, ġifi fi xol tagħna ma jeżistux Maltin iktar ftit. Ostja u vera xejjek. Ftitu, ftit. Maltin tellu. Razzista. U di oħra, per eżempju, li ma konx teħdu fox kemm għandek. Għadu għatettina deconstructed dishes. Di mużejta tiju li armatu. Għax daw għadda fid deconstructed. Iġibu kannoli f'aħulek u jtuħulek għalet ħadaj. Ek jiswajt 16. Ħajoqtolli da. Għad komplienti. Ma nafx jina ntlift. Le, komplienti. Rajtek il-sabbot fuq il-mejda u ġibna ħazin. U biex namlu ċara, we're not saying any of this shit for your restaurant, so biex tasbu li ġiħil-ostja. Għalek għandu l-Michelin stars, għax da shit ma jgħamilom xu. Biex namlu kompletament ċara. Jiftħilna xi li bella ħna. Le, għandi oħra. Li ma konx teħdu fox kemm. Xtiħu pjaċir tajdi li jassi minn qalbek. Di delivery, kif iktar tiġi tiswik iktar minn restaurant? Di zejda. Di zejda. Kif? Meta tordna delivery. Tiġi tiswik iktar mill-li kiku qed tikol fil-restaurant. Ma dika tajtix li xi ma nix delivery. Ma inti palissa spokesman ta' kol restaurant li għaw fid-dinja. Biex kontaf. Per eżempju, ġili, mux ġili, hemm ċertu restaurant u le. U dawna, jina, meta ninduna daw l-affarijiet, jina vera bnidem peti. Meta nari ċertu prova jaxxini vera niddeja, no matter how big or small it is. Ikun hemm il-prezz tar-restorant ikun irħas minn fuq daw id-delivery apps. Fijuma bażikament jiċċarġjawlek il-commission li huma ħajħalsu għad-delivery app jiċċarġjawha lill-patrun il min ħajixxi l-affarijiet, il-klient. Ta' żibel u għalhekk qed nixtri dan the point of it all is inti qed tinexxilek dbieħ dix żejjed true service li ma stajtx tipprovdi inti allura ħallas għalih. Mhux jiena ħanħallasulek għax niġi jiena tinħallas il-bolt ma jtażwel nagħmel kontratt miegħu jiena. Meta tagħmilna live show pereżempju, it-ticket Monti, ma tfajniex il-commission tagħhom ma tfajniex fuq. Great, le ma tfajniex xu. Il-bajt tajnik fucking check ta' Ġesu Kristu ticket Monti. Le, ma tarax jew. Infatti jekk taraw, jekk tmorru taraw tal-competitors tagħna. Le, vera, infatti it-ticket tagħna kien 25 rounded, jekk tara tal-oħrajn hemm xi nies whatever oħra ikun 26.73 pereżempju. U dan ħalli they actually charge the people the commission fee, which is not fair u jien fl-opinjoni tiegħi. U di oħra, mux teħdu fox kemm. Il-restaurant jek kif mux jgħed fuq il-Malta discount card. Maċana. Għasħad rispondi karjadi. Le, da memx zon tu rispondi xej. Raġbir. U la ma mux teħdu fox kemm għalek. Kif waqfu jibatulna il-vouchers tal-Covid? Għadaw tajbin kienu. Anka, jina tajbin. Kienu tajbin għallina kollu. Mela, imnalla, le. U li ma konx teħdu fox kemm għalek, kif reġa għala u triq tal-barrani? X'kemm għandek, Viktor? L-ostja. Biex kun taf il-premessa ta' qabel bdejna il-production meeting tiegħek kienet Malta tobodu lil Viktor mela jżommu ma' Malta u naqbdu naqalgħu. Dik kienet. Tobodu, insomma, wejja. Wejja l-kelma ġipekku. Francesco dak il-libaw. Dak ħalli jolna miskin, vera tifel ħela, Tifel sew. Dan ġibuħ xi darba. Nġibuħ, nuhu pjaċiri, Mela, għan estisax, onestament, nasa kemm għaddejn spoon?
50 minutes. 50 minutes, ossi ma tkellimniex darba fuq Masterchef. Ena għalej għanti għaxietna. Ma nistax, mela. Ej, vera. Imma Masterchef, da kif għazlu lilek? Da jew Ben Kamil kien busy? Vera kollox u jifhem. Ovvjament, hemm kriterja kif jirtażlu. Ovvjament ġejna mażulin minn Masterchef barra minn Malta. Masterchef hija internazzjonali, mhux ta' Malta biss. Agreed. Jagħmlulek interview ġifieri. Ovvjament, Kien hemm iktar ġifieri ġast minn ta' mitlieta. Min ix-ċert ma nafx, però minna interview ovvjament. Eżatt. U tiġi mażuli, ma mhux għax tapplika jew hekk ma ġas kelli telefonata. They contacted you themselves u hekk. Ma nimmaġinakx tapplika jien. Ma ġifieri Tapplika l-ġaġġu. ovvjament jaffiċinaw kod, jgħidu lek ix interessat jew le, tmur tkellimhom isir interview. Li nista' ngħidlek li Masterchef barra minn Malta ġew jiklu fir-restaurant tiegħi. Ovvjament jena għandi reputazzjoni, għandi Michelin Star, għandi Bit Gourmand fil-restaurant sija. Xinu Bit Gourmand? Bit Gourmand. Bit Gourmand jgħid. Xinu? Bit Gourmand fil-Michelin. Ija tip ta' award li għatu l-Michelin u koll. Ok, bħal tagħna, Fiż-żewġ restoranti ġifieri. Ġifieri le, ġifieri dana jekk. U da xorta ġi kol fuqet minn restaurant u f'nofs likla għalli sma għallina introduċeru għallina minn Masterchef barra. Olandiz da. Ġifieri ġew jiċċekkjaw x'nagħmel jien bażikament. Of the production company of Masterchef actually came to check you. Tara x'namlu aħna fir-restaurant. Ovvjament kien fl-ewwel staġun da, meta ma kienu jafu forsi. Ma xorta seta fittex, ma kienux għafej jiġi. Ma insomma ġibix esperienza. Ma le tajja po, għamina dan mux affarijiet li taqbad inti bladdoċu tajtu. Xek titfa, it's a brandu. ħaġa kbira. Aħna fl-opinjoni tagħna il-Maltin jaqalawlek naqra wis. Imma jekk ħażin il-plattu da żejda, jekk il-plattu ħażin. Ma noqgħodx nduru mal-lewżanti, ma taħsibx li s-sinna woke u zobbi. 100%. Jew inkella kif nafu aħna l-Maltin oxux. Taddu ejja. Jiena meta 100%, asa dubju mandim fuq. Jiena meta nara lilek qed toqgħod tirrispondi n-nies, tipo taf kemm il-darba, ġifieri jiena ktibt tipo status u nsejt naħseb darba actually faħħartek għalex ta' actually to be honest, pala fuq tipo jekk nara xi ħadd ieħor jgħid the chef Victoria wis pastas just għax jgħidlek il-verità kif nibla kantonieri. Għax meni jekk ħażin. Sorry brother, ħażin u daqshekk u finish. Jien minix jagħtem biex noġob il-ħadd. Jien jagħtem biex nagħmel xogħli. Xogħli hu li ngħid li hu ġifieri aħna għandna roles differenti bħala judges ukoll. Dik huwa rol tiegħi, fimti ġifieri mhux jagħtem biex noġob in-nies. Le, great. Assolutament. Smajtek kemm il-darba tajt, da mhux livell ta' Masterchef, hawnhekk Masterchef ġejtu ta' kif il-liba jiġu mela ta' Masterchef. Jien issorprendun in-nies l-ammont ta' frejjeġ li għamlu. Ma fimtiex u ċajta. Le, Kif jiġu ta' Masterchef. Is-saħħa. Zejda, ejja. Ħabbex xu għal. Le, ma saqsew ma Mela saqsi ejja. Men inti hekk fucking is-saqsi. Mela nimxi skont Ija, ma t-pejsja naqa, saqsi vera. Pejsja li ejja. Ġili ġew fuq Master, vera ma sajt, ma ħan inventa. Le, ma ħan għala mill-liba. Ġili ġew ċertu people, ċertu guests, whatever, contestants. Kontestanti, Imma jkollhom il-basics vera fucking ħżiena. Dana kif jikunu dar jgħidu il-liba kemm jien tajjeb fit-tisja. Ħanmur Masterchef tajjin. Anyone can apply, I can apply if I'd like to try. Jek mintix chef professjonali, tista' tapplika u Malti. U da ma jagħmlux it-tip ta' vetting. Razzizmu joraw. Xiġifieri tkun Malti da, vera. Tkun Malti, actually. Malti, jew ilek tgħix Malta so. If it makes sense, I need to know the Maltese language. No, because it's Maltese as well. It's only doesn't make Masterchef sense. Malta ismu, ġifieri kull pajjiż hu hekk mhux Malta biss. Britain's Got Talent u hekk ikollu tlajna l-Maltin. Britain's Got Talent. Britain's Got mort kanta. Imma mhux xorta talent show, it's a talent, le? Ija. Masterchef differenti. Ma anka Malta. Għandhom il-kriterja. Alright, Jekk tiġi dak għalhekk ovvjament ninsistu ngħidulhom. Għawek mux għet s-sajra d-dar, jow mux għet s-sajra l-ħbib, jow mux għet s-sajra l-mara. Tiġi jem preparatu. Għalla l-estiru għakataqla ġifiri. Eżattu. Iġiċu.
Kienu wieħed Jekk m'intix lest li taqla l-kritika tiġixu. Kienu wieħed prova jagħmel lasagna mill-bidu f'xi temp ta' 20 minutes. 35 minutes. Prova jagħmel lasagna, dekka titħalli biss il-bolognese jew xi nitbaqbax li 4 sigħat. U dan qal illum ħala lasagna f'30 minutes. That's like a basic. Kontatlu għatlu lazla ħażina tad-dixxu. 100%. Ma nix f'35 minutes lasagna. Aw tantx tagħmel lasagna ma Balik ta' ħaġa heavy tal-kalaġina. Għalija naf il-fakjaj ta' xħelu dak il-ħelu. Laġina nejt il-rużarju bil-kontra biex namela, mux dinnek għetnejlek. It's impenjativa, hassle. Ġveri ċertu affarijiet un bat ikun anka common sense da, mela da, ma tixkul xef professjonal biex taqalla tkun taf. Ida ta' nix lasagna f'35 minuta. Ġveri, inti tiġi li ħarquni. 100%, jena biex naqbess futipo, jena kont indoq 20 sena drums, issa. Di kamil darba. ħafna. Episode wieħed xi sitt darbiet. Ħankompli nejda, għax jena ħadd. Ejja l-ars. Jena ukoll ħadd awards u eġurilhom. Bħal tagħna l-ewwel. Attent, ma tantx fadal spazju. Ġieli kont noħorġu barra ndoqqu. U ikun hemm il-band da ddoq. U mhux billi batara l-crowd quddiem ikollhom ftit ta' jkollhom xi jinnaf xi 10-15 people. Kulħadd qed jinnodja rasu mat-tempo, imma kollha kemm huma tempo differenti. U ma tihomx tort għax x'ikun ħireġ minn ġol band, tgħid tara xi żoppet jagħmlu hemm il-basic ta' tempo ġo music tiżommu. Ħadd ma tiżommu da. Kif illi badaqqaw id-diski u qalu, ostja ħana vera tajbin. Ħanamlu konsert. Ma nistax nifhem daw l-affarijiet. Ma nistax nifhem x'indu x'jaqsam ma' suġġi. Nipprova nifhem anke ħallejtu jparla. Le, għandu x'aqsam għax daw in-nies. Għaxu irid jippejsja. Infatti paċe grasso kull-jom. Jippejsja. Il-punt huwa, jekk inti ma tifhimx fil-kċina, għalfejn qed tindenja ruħek tmur toqgħod tagħmel għal-Master Chef. Mhux hekk żejda hu. Yeah, why are you lying to yourself at least li inti minna li king tad-dinja fit-tisjir? Ma tistax inti tara l-plat il-liba kemm ġie ikraħ u tinduna li fucking ikraħ. Ma nistax, I can't understand. Aħna nbagħtu man mis-self-criticism. Inti ġi li tajt kemm jinsabiħ le qatt. Ġili għamilt. Għassin għat ma najt li jinsabi. Ġili għamilt, I have to admit, ostereti li bost jalleħja kem ġit sabija, Gina darba mort hotel u kienem naħa minnom kienem jisu gwarda jabba jew whatever Bil-Mirja. Bil-Mirja. Vera ħat nara li nifsi naħxija ġifiri. Ħares lejja taf kif jamlu għoddu palta sajko, għek għata ħares lejja li bax bizawst. Kem lider ikraħ ostja. Xieħżunija. Pejsjajt bizzeja. Tajja, bax għanna komplejna l-intervista ma' Shevchenko. Part 2. Est-ce que c'est? Nasib fuq Master Chef? Le. Ma għadx għalija xej li ma sejju liġ bħala ġoġ. Ma għadx għalija... Dawni għax, għal-moment. Kif tkun sinu li la, imma veru, ma għadx għalija li ma joħdux fuq il-qabar familtom ta' Master Chef. Ma sejjux bħala ġoġ għal li kbar xef wara l-lunet tal-Sfinx li ma jaħdux fux li bala ditom morru jazu l-dik il-witch ta' xeval ta' xef Letizia u l-dak li jġbaħ il-missir Peter de Kutros putadu meħaw. Nametti? Kontestanti bravi għafna. Pero nametti kolli jem kontestanti bravi inqas mi wipers ta' karossa. Sabna la mażlu nix sa' fuq Master Chef għax biddali kont nidaj kont naħra ilom likel kullu. Xi zobt murtizzata fuq il-televizjon meta ma taf xi zom laqas furketta bidek. Furketta tan dik li l-bnidem ivvinta iżat wara r-rotan u ftit qabet mortidu fux kimandek. Je ne sais pas kif chef Victor għadu ma repjax il-xaħad minnom. Kiku jina fuq Master Chef l-ewel nibda bil-nistupra kameraman, warm-up, un-bat il-mun repja xaħat minn tal-aħbarijiet, kolla fihom daqqa ta' un-bat biex nispiċa mur ninfex satejn repja l-kollox il-kulħat taħan sitra dak li ġbaħ il-nannu ta' Peter de Kutro. Jek nandu xej li kel ta' Master Chef u għani esmi xaħam. Wil, għanina la,
Kull program fih biżejt żejt biex tħaddem Magna Cosworth fuq l-arjan. Il-televizjon Malti ilu ma jara daqshekk xaħam mix xandra diretta tal-funeral ta' Pavarotti. Viktor, jekk tismani parir wieħed intik. Mor fejt mor, tadem fejt tadem, dejjem ġormijak fi xkun ilma, għax il-pirmni tal-pressjoniet tibda tiblaħom jisom Smarties. Għajtek tamer għafna qbib. Sa' itom, għax min jaf xkedda fik biex titfak ġo Applehouse wara attak tal-qar. Kunna nalqu krej unġibu krej. Weh, il-għavi. Jena ma nista. Proset. Silohi. Proset. Guys, pija, għasedinu darba proġett. Proset. Jena ma nistax. Niftakar u naħseb. Għala ti rapja kollu. N-rapja! Nistax nifem il-punt. Jiena, onestament, fu MasterChef. Jiena vera naħseb naf insajjar. Mux il-level ta' forsi MasterChef, imma... Inti livell ta' xejba ta' fissajjar, da. Ma tarax. Indek zom naqra. Le, Naqalawa? Taqla. Naqalawa. Skont Max, Għajdilu. laħam medium rare, titfaxħa fil-forn. Jiddependi xil-laħam xini. Le, Skont il-kxuna tal-laħam. Ej, nejdu riba. Inti kollox bajker nawdex. Iwa, ma jista' jkollok ribaj daqs flip-flop. Jista' jkollok ribaj. Kienet u Ma normali. dik ma titfaħiex ġol fornu, imma ribajek titfaħħa ġol fornu. Ħoxna tiddaħħala fil-fornu. Gridu. Titu. Ftit Ma minuti. kienet ċekk il-konversazzjoni vera, Spoon. Il-konversazzjoni. Jiena ma niftakarx li kien. Ixxal il-mikrofon sek zobbi. Għalliba. Jenet, għax dan. Jiena ma niftakarx li kien it-thickness involuta. Appuntu, just il-ribaj. Unbat qabdilna fuq il-reversing għol. Mux fuq reversing ta'kom, għala panek tal. Imma dakka għadda b'xi 3 kilos laħam, laħasib laħja me reversing b'3 kilos laħam. Anka reversing mhuwiex metodu ta' tisira li nusaħ fil-ċejn professjonali. Ok. Speċjalment fuq laħam aħmar. Jien naf tagħmel tiġiġa reversing jew xi tip ta' laħam abjad forsi ma hija liva. Imma mhux li prova jagħmelu, plus li t-temperatura kienet ħażina, x'int biex tagħmel reversing tittamel f'temperatura baxxa. Eżatt, titħallija bil-mod u hekk. Mhux iktar minn 110 gradi, issa fil-każ tiegħu kienet xi 190 gradi, ġifieri kompletament Eżatt, out of scope. xejn ma tagħmel sens xejn li prova jagħmel, plus li ma kellux il-ħin biżżejjed biex issirlu. Gridu. Ġifieri, u baqa' jinsisti, għadnilu, xorta baqa' jinsisti. Ma daku jien qatt ma tlejb reversing f'dak il-każ ma kienx tajjeb, żgur. Jiena vera ħadd pjaċir meta qbadtu tajtu mija ostja. Il-liqba jien vera ħadd pjaċir għax dan qegħdin qed ħannina wiċċ. Għandek 3 chefs granallati kolli ngħid għax you're big in the industry, you've been doing this all your life. U tgħidlu daka qed tagħmlu ħażin. Flok tgħidlu għandu raġun, tgħidlu jista' jkun. Le, wanka. Hemm ċans. U għalek professional. Le, u anka jgħid bija li għax dana Google ja. Intom kif tafu intom. Fuq l-internet is-seba' fajt tajbin u s-seba' fajt ħżina, mhux 100%. Ma tagħmilx sens. Tittara li qed dak li l-informazzjoni li qed tieħu toħodha mant nies professjonali anka. Eżattu. Xeffiet rinomati barra minn Malta. Mhux just fitxejt tfajt fuq Google reversing u tela isem ħadd ma jafu u jfisser li tajjeb ukollu. Eżatt, tajjeb ma fajt ħażina. Dik infatti kienet il-konversazzjoni tagħna fuq il-laħam għawdex kollu, mhux kif ħantejbu x-show. Eżatt, ifhem, il-show ma tantx il-live show li kamil nawdex li ġew iktar minn 1000 u mitruħ u fajna post bis-sala u għatmara da' sedda teatru Astra minn duġi stabilixi. Messaġġ probazzjoni. Dak. Użbupu da. Użbupu da wkoll. Dak il-show ma kellix bżonn jitjieb. Għax diġà laħaq il-pinik il-kien. Da kien diġà laħaq. Wara dimur nixrob. PJ bit-tams, oħoġbitu l-PJ. Wara dimur niftaħ batri u nixrobos. Jaġi dwejja. Kien hemm darba kontestanta, di għandna l-filmat tagħha. Di tajba tfaħħil, di tajba. Illi jettila hija. Zom, ħara. 6, 5, 4, 3, 2, 1, Iqaf, Caroline, iqaf.
nil-gowli. Le, tija, fija. Jennet Taċom malija. il-plattax jista jiksaħu. U imorti għajħazinu kollu. Et najdu l iqaf, Caroline iqaf. Il-liba xie. Għed darbiet Jina għattela. bqajt għaddejja biex jina nlesti il-platt. Wala Biex zombi. joħroġ komplut. Kiku jina, Caroline! Jafa għal għadum sejbi, ħajja! Lesta dik, lesta dik. L-esta dikax etlalla bija. Dik straight away disqualification, dik għadet. 100%. Ġi mek konna ġotajnijom 3 minuti fuq il-ħin. Ġifiri dik bat. Kontu over u Konna koll. tajnija 3 minuti fuq il-ħin, plus la bazzera li ma tamel sens, li di għamlet gold leaf, li di bazzikament ma tamel lebda differenza. Fit-toma, zgur. Fit-toma, ja bġista l-presentation biex toqtares leja. U ġist kwalifikata, ġifiri għajdli, inti jek tamel sens, ġifiri. Le, dik vera zejda, jina rajta. Laqqas biss il-plat doqniħ, ġifiri. Not even chance, there was no possibility. Xej, Straight għazzibel istja. You're quite a jolly person, imma kif iż-zop għandek which isek u sit il-kera kull jum. Fil-ċina. Fil-ċina, Fil-ċina ek, ma barra mill-ċina. Yeah, like at night, though, you're very ek, monkey, you give off a rough personality on the TV screen. Fil-ċina titkun, raffu. Fil-pozizjoni tijaj tkun the nice guy. Aha, jek Ovvjament, fil-ċina. Francesco, per eżempju, ostja. Francesco, nice guy. Jien nirrejp jaħi Francesco Kukutelli. Le, nirrejp jaħi għandi gosti jisbaħ. Ostja xaw, ċida. Le, assolutament, le, nice guy, ħafna, ma fimni, l-axħar meta ġi. Inqala, le, u miskin. Ma fiġa, u. Affiċa kien ma Jiġri ħafna drabi, ħada for granted, għax u rebaħ ħafna, bħala challenges kien ikun ħafna fil-gallerija. Eżatt. U naħseb ħada for granted, fimt? Inti l-emmek l-ħagġa li tista' tagħmel ħada for granted, għax kull challenge hija differenti u iktar ma jgħaddi l-programm iktar challenges jitqalu. Ma jfissirx għax irbaħt l-aħħar tnejn, eżempju, ħadek ma tirbaħ. U tinsix li sħabek qegħdin jitalmu, ġifieri jimprovjaw ukoll mal-ħin. Moħħu hemm u min jisma' li ngħidulu għax hemm min ma jisma' xejn, kollhom rashom jibseqpaw jafġu. U jkun hemm oħrajn li jisimgħu jimxu l-qudiem ovvjament. Ġifieri inti ma tistax tellimina tkun moħħok hemm. Tiġi preparat ukoll. Agreed. Imma naħseb ħawis konfidenza żejda mbagħad, fimt, ġifieri. Bħal kif għadna ħna li ħajkonna live show s-sena diħla fil-around April, May, suppost, u ħajkun live show tajjeb ħafna. Tista ma tara xejn. Xiex xanif. U nixorbu ostja. Le, aħna għadna sena u ftit li bdejna. Taf kem fadlilna nixorbu aħna? Fadlilna għaj, ġifiri l-esti ruħ. Le, għanna biexu. U l-MCC ħajsir. L-MCC. Isma, ħajkolli nħu da telefonata għal-voti. Tabib naħseb għadna. Tabib xġara. Biex ċekja li t-sokkor. Bis-serja ta' Kemm inti liba minn 1 sa 10? 10. Dan il-punt huwa għax Għanna loba. għanna biċċa loba. Din loba jisimha liba jew le. Inti hawnhekk titejdilna sewwa jekk daw is-scenarios huma scenario tal-liba jew le. Dak hu l-punt. Issa f'dak każ bdejna l-ewwel wieħed li xi ħadd jiftaħ convenience eżatt bib ma Maple. Ek tiġi Hija liba jew le. mossa liba jew le. Għalli. Għalik le. It's fine to open next to an establishment exactly the same like you 100% ġviri. All right. Competition is healthy u minn raħjar iħawel. Iħawel. Dik daqbel maħajna. Imma di, xef ma jafu ħadd jiżżewweġ lil-lira l-osko biex isir famuż. Zom. Ġara. Weħel kollox. Ma naħsibx li huwa l-kasu. Le, Le, intom qed tippinġu għajek. imma dak jien jaf xi ħadd bih qabel iżżewweġ il-lira apart il-liba. Mela, ok, da bil-water polo. Kolli t-tenja li għal actually da. Vera. Ħad komplint jew komplint. Fidejja. Għajli kux t-liba jew ledi, xef.
Jekk tiġġieled mal-PBS għax ċaqaqolek xarabank mill-ġimgħa sal-erba' u biex tissupervja twaqqaf il-programm. Ma jafx iż-żoppa jgħid, Viktor. Tal-liba jew le, għaw ħaxa balla nis. Kellhom ħafna nis kellhom laqwa f'programm favorit tagħhom kien il-ġimgħa. Waqfulu u waqaf kollox. Dak ma nota attenzjonajt għax kien it-teacher tiegħi. Vera, mela kien jallimni. X'kien jagħmel? Social studies. Ejwa, kien jagħmel is-social. Kien jħodkom outings il-ħabs? Le. Ġifieri nota attenzjonajt. ċini laqakom ma ġaħabzi ma xi wieħed mill-Open Center. Xint lestu għajdu li għankomplu. Mela. Tal-leba li waqfu. Tal-leba jwaqfu agreed. Mela, xaħat titi krivju ħazina tal-ikel u tmur issibu ġobbar u t-tikxabat kasru. Le, dawla għandu drittu. Xedritu mu jgħati xeba l-wieħed? Għax tana actually marri ta' xeba l-wieħed, li għambat għallu sorija, oops, I won't do it again. Aħna by the way, mod nejdu xej li mux vera. Zgur, le, bella, li bellus le. Le, xej, nebda tibta li bella għawek. Għara ġeja. Xie, mizzawet, xaħat. Mela, tkun mizzawet u memx dram wieħed u memx seksin li ma tammilx ma Frida Kawki. Da forsi naqazzej, da ġo, sanaraw. Jista jkunu neħuħom, jek narri l-axħar edit nispiċaw il-ħabs. Tajba. Bela. Jistidnuk fuq podcast meta bdejt tider fuq il-television għax qabel ma kien jafek ħadd. Għalli batmur jow le. Leo. Jistidnuk, le di għamilni, għarajt mela, Yes. Okay. Tati ġob li l-mara bħala segretarja tijek bil-paga daqs il-Prim Ministru wara tajt sori. Tal-liba le? Zejda! Mdalla ġitek l-order. Lesta Viktor. Darja, lesta xil karriera tijak fuq għadi. Għanafza. Ittella artiklu bit-title Glory, Glory, Hallelujah, meta jmut Mintoff. Zgulli Leo. Le, diridu. Le, jien dirid najt li tal-liba u. Di tal-liba u daqsek u. Uwe, jekkan, ma tidax nejk bin-nis meta jmutu u xieġifiri. Tal-liba u, finished. Għadana daqsek kollox, inti. Bħala skuża tibda t-taparsi komedi podcast biex taqla l-ħara l-nis kolla u tobot u tolli tobot. Bħala skuża tibda t-taparsi komedi podcast biex taqla l-ħara l-nis kolla li tobot. Dakul pod. Tal-leban, għale. Fatti għanke ġas għalajni l-om il-ħara ta' qabil, law da' sek finish. Tmur fuq l-ikbar komedi podcast ta' Malta biex turi kemm intajjeb u ma tagħtihomx sponsor. Tal-lebu. Tila sponsor xef, xi ħaġa. Ma jistax mhux tiegħu ir-restorant tostja. Oranġalna xi ħaġa kelmu keskisilu. Tal-liba. Hawnhekk mhux kulħadd jagħti l-flejjes bla doċċa xejn, tagħtina xi ħaġa li biċċa mill-paga hu. Eżattu. Just Chef Victor ir-reklami. Witxu jagħtek, eżatt. Aħna wasalna fl-aħħar imma qabel xejn għandna l-outtakes, ħanfaqħu bil-outtakes. Eżatt, għandna l-aħħar section tal-Chef Shenko. Arraġi. Wey François! Wasal ħin biex namlek bang bang bil-pajp tal-pipi, fit-toba tal-pupu, mimlek koko, bil-bicċi tal-couscous, missuda bil-liban, oulala! Fuq il-menu bħala starters għan brodu tal-ilma molli, servu ġoba taħxix bil-masa tal-lieri.
Tazzażi tal-karburatur jistaġnata tuta żmien ġo peġu. Jew inkella amorini neonati il-fond kontron ta' rix. Allura, jitfuq it-tifla tiegħi ta' fuq, sima Chanticleer, għalt li papa ou Zinedine Zidane ou Patrice Evra ou Didier Deschamps u jimbħala papa bonbon mal-ewwel indunajt. Chanticleer juġu bat-tenis. Allo, xinu? Namlux delivery? Xieħsibtu għaw id-DHL foxxittis Fiat Umo? Namel delivery ma ta' da zob mimli fuq rax fit-toba tal-pupu! Imbat bħala means għanno zob il-fon sajt ta' jobun ta' roz. Jew inkella għanna l-Indjan. Tajjar frisk mi fuq għaldom morres. Għazla vasta ta' Indjani xie tajjar. Jew kella kinti intolleranti għax xajt rassist għanna l-aqwa plat fuq il-menu. Wala. Ma solita min jassilhom il-plati wara MasterChef, dik cheval de Marsan, jew dak li jixtieq li Peter de Coutros, mina Mewiex Fiat id-Dolori, jew Renault, jew xejn. Jebi karrossi Italjani li ħor. Mela ma tafxi karrossi Italjani kull kwartati titijom espresso, limoncello, pompino? Daqas fuq pon ekstasi ma jaxlu Italjani. Françoise, oħroġ sibak mi ġo frizer, fox dik mok, dik il-Liban, safranija, jek jiradawu li ta' sanita, naħxilek l-omok, u nfotilek il-wart. U flaqana il-bua diserta fe għanna, il-pièce de résistance ta' restaurant. Zop du fromage, kif tafu hintom li Woody. Tajba biex, tajba. Mela, wasalna fl-axħar, guys. Ma nafx għal xie xawlinka u fl-axħar. Dika xej, nasib il-link. Dika Victor u Ramsey, kanna ritratt. Yes, kanna l-Victor ritratt tijak. Ma għantellaw, smun tista' tellaw. Mela, mela. Għax it's interesting li kien jaħdem ma' bħala prova, għax ħafna nis ma jemnux. Bara, hostja, kien kon differenti fik. Kont iżaru. Anka Gordon u kien ħafna. Fit-20s, da. Kelli 20 sena u għandu 27. Inti kont taħdem għalih, kont taħdem miegħu? Ija, miegħu. As in, it was his restaurant or you were both the same level? Ma kienx tiegħu. Kien chef, kien l-executive chef l-ewwel restaurant li beda jirranjaw. Okay. Fej għamel ismu bażikament, ma kienx Gordon Ramsay tal-lum dak hemmhekk. All right. Kien bastid ukoll dak iż-żmien? Vera, hekk kien l-istess hekk. Kien iżaru hekk kien jagħmel ismu, għadu jagħmel ismu. He was tough. Taraw fuq it-television. Huwa kollu minnu hekk mhux iktar. Ostja, tarala. Mejlu dak il-ritrat l-Angleja kienet sports kar. Kelli x-xar, mi t-xtar. Konter Mela, wasalna fl-aħħar, guys, thank you ħafna, chef, tal-li ġejt għaw maħna, it was a good sport, il-chef legend, big time. Grazie ħafna. Ifiri, Undergrain, xet li għandkom kelkom iħor l-istess, to plug your stuff, ifiri, guys, morru għaraw. Grain Street, għanna Grain Street, il-Belt, Merchant Street, u Undergrain. Undergrain, process. And these are yours, as in you're on them, you're the, yes, you decide however the plate goes out. Bidu, create il-konċetti, from A to Z. From A to Z, fidejk. Qabel COVID. Ostja. Yes. U tbidlu regolari il-plat l-istaġun, 3 to 4 months, meta għolli aptit. Kull 3 to 4 months biddel il-xit, taħseb. Xeżil. Mux teriċik la mbagħad, teriċik. Bil-iżobqa jiftakar formanzi l-wer kellu kwil għala ma jiftakrux. Jiftakru, ostja, minn ikun hekk dilettant u hekk, ostja. Mela, ringrazzjaw l-sponsors tagħna Sotto Zero li ħaxsibna bil-goodies illum bid-donuts, croissant u ġabinna anke l-krebs illum daqsxejn differenti bil-kafe wkoll. A to Z Electronics li joħsib it-tech tagħna hekk biex naslu sandkom bħalma jieħdu ħsieb ukoll l-audio il-Black Box Pro li tawna daqqatit kbira u sar ikomplu tuna daqqatit fil-live shows lil onlineintimates.com għal toys tal-adulti, 5pointsgrowing.com jekk tridu it-trabbu xi pjanta tal-adulti u koll, 18 plus. Lil-Fire and Fork, every Wednesday, €50 għal all you can eat meat. Top notch, konna morna emmek u koll mal-patruni tana. U The Barber Room raħal ġdijt li juħsib jigrumi għana u koll.
Grazzi chef. Thank you kbira. Thank you kbira u koll lil-patruni tana li ġew jarawna l-lum. Il-Zejn u l-George Axwell chef. Tajjeb konna chef fija di. Tajjeb konna. Grazzi l-Spooner PJ ta' xogħol dejjem tajjeb li għamlu. Thank you lil-patruni li jedin dejjem hemmhekk ġifieri jagħtu s-sosten tagħhom. Thank you kulħadd li votalna għall-Lovin Social Media Awards aħna ħadna il-best podcast ġifieri with a substantial amount apparently, allegedly. U għaddejna l-ġormalija, ġifieri dik importantissima. Għax kien hemm status quo kbir u dejjem hu kien jieħdu. Issa ġejna aħna. Issa nadihla la bibżobna best overall creator nieħdu aħna. Ġifieri issa aħna the best podcast on the island. Agreed, easily, hands down. Memx iktar, memx paragun, eżatt. Guys, follow jaw lilna fuq social skolla, YouTube, Instagram, TikTok, edin kullim kien. Patreon għal dawk li ma ġewx il-live show ma leħqux biljet. Agreed. Patreon hemm il-live show, musser intellawa YouTube for obvious reasons, mux ovvja. I mean, għanna bżon il-flus. Għanna bżon il-flus. Sorry, mux taraw bċe zabba. Emma Patreon for a small fee tistaw taraw il-live show mux esperienza l-istess għax minn kien hemmhekk għalunna anka il-patruni tagħna li ġew għalunna li they had good fun imma hemmhekk tistaw taraw hemmhekk bħala isu wieħed mill-episodes. Guys, mela aħna narawkom il-ġimgħa mhux ġimgħa dieħla ta' wara. Ta' wara. Thank you kbira zeġerata lil Chef Victor. Thank you proset tal-program. You're a very good fucking sport, ġifiri. Mux għax fuċċek, għax aħna kon minn jiġi kif tindunu, aħna pjuttost għala bibżobna mill-guests. Imma, genuinely, keep doing what you're doing, keep it real, let's be honest with each other. Għanna bżon f'dal-pajis. Thank you very much. Mela guys, ma ninsewx, narawkom aħna daqta the next show. Thank you kbira l-kulħadd. Ma ninsewx, grazzi kbira lil Chef Victor!